Ejjew nitolbu biex kull wieħed minna isib il-konsolazzjoni fir-relazzjoni personali tagħna ma' Ġesu u mill-qalb ħelwa tiegħu nitalmu ngħixu l-kompassjoni mad-dinja. Mulej, illum nersaq lejn il-qalb ġentili tiegħek, lejk li għandek il-kliem biex tħeġġeġ in-nar ta' qalbi, lejk li tfawwar bil-ħniena lill-liċken u l-ifqar, lejk dawk li tant iġarbu tbatija umana. Nixxennaq li nsir nafek iktar, li nikkontemplak iktar fil-Vanġelu, li nkun iktar qribek u nitgħallem minnek u mill-imħabba li bija ħallejt lilek innifsek tesperjenza kull forma ta' faqar. Intu rejtna l-imħabba tal-Missier, billa ħabbejtna b'imħabba bla qis, bil-qalb divina u umana tiegħek. Għati l-grazzja l-uliedek kollha biex ikollhom esperjenza tiegħek. Trasforma l-pjanijiet tagħna biex infittxu lilek biss f'kull ċirkustanza, fit-talb, fix-xogħol, f'kull laqgħa u fir-rutini ta' kuljum. Minn din l-esperjenza ibatna fejn tixtieq, f'missjoni ta' kompassjoni għad-dinja li fiha inti s-sors u l-għajn ta' kull faraġġ. Amen.